L-impjant tal-Waste fil-Matab kompla jopera b'mod normali u bl-istess ritmu tas-soltu. Dan minn ftit sigħat biss miex jinqabdu in-nirien il-ġimgħa filgħodu. Fil-fatt minkejja n-nirien l-impjant baqa' jirċievi l-iskart tal-pubbliku u l-periklu fil-kumpless tneħħa fi ftit ħin. Ftit passi l-boti minn fejn seħħew in-nirien iltqajna maċ-ċermen tal-Waste David Borch. Għadu jaħdem l-impjant ma ġalu xejn u l-ebda impjant tal-Waste fil-Matab kompleks li tajjeb ngħidu li l-Matab huwa bħala area akbar mill-Belt Valletta ma ġralhom xejn. Xhieda ta' dan kienu l-ħaddiema tal-kumpanija Waste għaddejjin fuq il-lan tax-xogħol kif jgħid John Police wieħed mill-ħaddiema. Ix-xift tas-7 ta' filgħaxija daħlu għax-xogħol. Għax konna ċerti li n-nar ta' kiljaw sew, il-fire engines għallunna kollu sew, fis-7 filgħaxija kulħadd daħal għax-xogħol normali fix-xift tiegħu. Iċ-Chairman David Borch jgħid li bid-differenza tal-inċident fl-impjant ta' Santa Tnin ta' Witilajn sena u nofs ilu din id-darba għalkemm in-nar seta' kien ikbar xorta waħda ma nfirix. Nar li beda minn Munzer Skart li 90% kien plastik li jiġi riċiklat fi fuel. In-nirien li ħakmu parti żgħira mill-Matab Complex bdew propju minn hawnhekk kif qegħdin taraw warajja. Ma dan kollu l-għada li seħħew dawn in-nirien kollox lura normal mingħajr ebda ħjiel li sar xi ħruq. Hekk kif il-bieraħ il-membri tal-Protezzjoni Ċivili flimkien mal-ħaddiema tal-Waste kienu kostretti biex fi żmien 4 sigħat jitfgħu in-nirien u jneħħu kull periklu li seta' kienaw għall-ħaddiema kif ukoll għall-Maltin. Is-Sur Borch qal li l-kumpanija tieħu l-prekawzjonijiet kollha sabiex inċidenti bħal dawn ma jsirux. Ħanejdlek daqskemm tista' tipprevjeni Alla ħares qatt fuqna l-esplużjoni ta' kamra tan-nar. Issir inċident ġieli mitu n-nies u toħroġ daħna wkoll. Li kien hemm ċertu ċajt fuq id-daħna qabel ma ġie aċċertat li ma weġġa' ħadd jew li Alla ħares qatt ma mitħadd. Mhuwiex sabiħ u naħseb ma tantx huwa Kristjan laqas. Intant l-awtoritajiet tas-saħħa qed iwissu lill-pubbliku biex jieħdu l-prekawzjonijiet kollha brabta ma' dawn in-nirien. Fi stqarrija ntqal kif aktar minn qatt qabel wieħed għandu jaħsel il-frott u l-ħxejjex qabel jikolhom jew isajjarhom. Dan fid-dawl tal-possibilità li materjal maħruq ħall effett fuq il-ħxejjex u l-frott fiż-żona. L-awtoritajiet fosthom dik tal-ambjent u r-riżorsi qed jiġbru kampjuni sabiex issir l-analiżi meħtieġa.